Lina. Lina toħroġ kull filgħodu biex tiġġoggja xi satejn. Ġili 3 u ġili 4 ma jaqtala qalba xejn. Ikun għadu bil-kemm sebaħ. Kemm jekk xita rieħ jew ċpar, jekk tkun sħana f'nofsa wissu jew il-kesħa ta' jannar. Hekk bil-ġiri tibda l-jum, toħroġ żgur, ikun xi jkun. Tgħaddi mit-traqad battala, ħemda u sikta kullimkien, tibqa' sejra tiġri u tiġri lejn ir-raba u l-widien. ċluffi ġola dajjar, tluppi fuq il-blat. Ħarġu l-ġrieder jittawlula u l-krem xogħol baqa' skantat. Issa daħlet ġol foresta fejn hemm siġar kbar u għoljin, tiġri ħadd ma jista' jżomma, anke l-ġganti mistaġbin. Issa tila mal-muntanja, issa nieżla lejn il-wied. Mara, friska bħal ħassa, issa għada bil-kemm bdiet. Waslet fis ma ġemp il-baħar, tiġri bla ma tejja qatt, taqbes maċċa f'ċif tal-mewġa fuq ir-ramel fris tax-xahar. Issa daħlet ġewwa mina, twila sewdinija, għaddit tiġri bħal sajjetta, issa kienet ferrovija. Ħadd ma jaf kif ħadd tispiċċa u tintemm din l-avventura? Issa ilha xahar li ħarġet u għada ma ġietx lura.